Avviso ai naviganti, jini li għatlu li mish għana fil-budget, ġimaħat jek muxxur. Fintervista li saretlu fil-programma Farietana, prezentat min John Bandi, il-deputat Franco De Bonoba għaj sost li li mussi l-budget li il Ministru Lorenz Gonzi għet li u fil-dover li jressa. Li tompli tim botta u tajta xin dover budget Jitt man dover ta meħxin. Jitt dover illi l-dal pa jismat fil-imbu. Kif li għalliħ? Ta jieb jitt id-dover li ġen il-festi tal-milit inni li għatlu. Jew Settembru għad tu il-festi tal-Milied. Don't true in them. Waqt il-programm Franco Debono wieġeb lil min qed isaqsieh kif qed jgħid li budget meta du ma jafx fih. Jien jekk is-siġra miex ħaħ l-frotta. Jiena tajlek is-siġra tal-Gvern miexa napoġġah. Ħaħ il-frotta, qgħażek tkun ħelwa magħna. Għal mhux ħaġa noħodha. Bejnek u l budget hemm mostin. Sur ċittadin. Bostin bla budget. Fisser bħalam ħatra l-insistenza tal-Prim-Ministru li jiressa il-Budget. Inti tistati il-Budget? sejra ġoħanut. flus. Mistoqsi minn ġombandi biex jispeċifika jekk u jessi kun qed jivvota kontra jew jastieni, Franco de Bono li fil-kultura maltija li deputat parlamentari jastieni diġa xi ħaġa kbira. Jumaskon de Bono u għadejm għet id-doza.